Ma' sbieħ tal-ġurnata tal-erba, il-port il-kbir laqa 5 vapuri tal-passiġġieri kollha minn 5 kumpaniji differenti. Passiġġieri li ġejjin mill-Amerika, il-Kanada, Franza, l-Italja u anki pajjiżi oħra Ewropej. B'kollox huwa smat li f'ġurnata waħda niżlu Malta r-rekord ta' 14,000 passiġġier u 6,000 membru tal-ekwipaġġ. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Ports Stephen Xwiereb fisser li x-xogħol biex jitniżlu l-passiġġieri beda minn kmieni filgħodu. Spjega x'kienu l-isfidi loġistiċi li ġab miegħu dan ir-rekord. Essenzjalment aħna l-proġett tagħna u wieħed ta' trasport, ovvjament ġiġi tikkejteri għal dawk it-turisti kollha biex ovvjament imorru fid-destinazzjonijiet tagħhom. Hemm ħafna minnhom li ovvjament jażlu jmorru il-belt bil-mixi. U illum għandna żewġ vapuri li qegħdin in-naħa l-oħra tal-port. Għandek wieħed qiegħed Boiler Wharf fl-Isla u liħor qiegħed il-Lab Wharf in-naħa l-oħra wkoll. Li bejniethom kien hemm jisu 5,500 passiġġier li kollha nġibuhom kollha n-naħa tal-belt biex niftehmu bid-dajjes biex shuttle boats għal din in-naħa. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamitlu fisser is-sodisfazzjon tiegħu għal dan in-numru kbir ta' passiġġieri f'ġurnata waħda. L-influss ekonomiku ta' dawk it-turisti li jżuru Malta bil-baħar huwa ta' 82 miljun euro. Sal-aħħar ta' din is-sena f'Malta se jkunu waslu ma' 325 vapur li b'kollox iġorru 640,000 passiġġier. Illi dawwarna trend li kienet ħażina li sibna fl-2013 meta tlajna fil-gvern. Kellna sena 2014 tajba, sena 2015 absolute record year. Iż-żewġ objettivi tagħna huma aħna ambizzjużi ma nħarsux lejn in-numri biss, inħarsu li jkollna home porting. Jiġifieri cruise line, vapur tal-cruise liner jibda minn Malta u jispiċċa minn Malta. U wkoll qed nafsu fuq dak li huwa cruise end stage, jiġifieri persuna ġi holiday Malta, però mbagħad jaqbad cruise liner. Xwiereb qed ibassar li s-sena 2016 diġà turi li se tkun waħda li se tkun aħjar minn din is-sena.